Aktar minn nofs il-Maltin qalu l-vuċi tagħhom tot f'pajjiżna. Dan ħareġ minn studju tal-Eurobarometru dwar il-Parlament Ewropew ippubblikat dan ix-xahar bil-mistoqsijiet ġew mistoqsija f'Novembru li għadda. F'dan l-istudju ħareġ kif 53% ta' dawk li ħadu sehem f'dan l-istħarriġ qalu li għandhom vuċi fid-deċiżjonijiet tal-pajjiż. Hawnhekk meta il-Maltin ġew mistoqsija l-istess dwar l-Unjoni Ewropea, aktar minn nofs tan-nies li wieġbu qalu li l-vuċi tagħhom ma totx. Fil-fatt, 51% wieġbu fin-negattiv dwar l-Unjoni Ewropea. Skont dan l-Eurobarometru, 39% tal-Maltin qalu li għandhom immaġini pożittiva dwar il-Parlament Ewropew. Il-medja Ewropea hawnhekk hija ta' 36%. F'dan l-istħarriġ tal-Eurobarometru ħareġ kif il-Maltin iridu li l-Parlament Ewropew jindirizza bi priorità t-tibdil fil-klima, is-saħħa pubblika u l-immigrazzjoni. Dan l-istħarriġ juri li t-tibdil fil-klima hija ta' priorità għal Maltin u l-Awċin u dan wara li din il-kwistjoni tinsab fuq l-aġenda nazzjonali. Dwar it-tibdil fil-klima, il-Prim Ministru Robert Abela kien indirizza is-summit tal-COP26 li sar fi Glasgow f'Novembru li għadda. Dr. Abela quddiem il-mexxejja u esperti internazzjonali saħaq li Malta se tkun qed tirdoppja l-fondi tagħha fil-Fond Ambjentali tal-Ġnus Magħquda.